darba kont fuq rota u ma ħanajdilkom fl-aħħar. Ġara. Mela jien kont naf insuq ħafna r-rota. Tajjeb, kont minn dak it-tip li ntellgħu fuq il xi ħadd fuq wara joqgħod bil-wieqfa. Kellek il-pegs? Eh, eżatt. Ma nafx xejdula minn maħe. Kellek il-pegs. U r-rota tiegħi ma kellix brejkijiet. Iġifieri, il-brejkijiet kont iżommhom b'saqajk tiftakruhom. Niftakruhom ukoll. Inti ma tiftakarhomx naħseb ma. X'tagħmel? Il-brejkijiet kont iżommhom b'saqajk. X'kana? Tiftakar ma. Żgur, iddaħħal ħamejk. Iddaħħal dieha. Di. Di. Bej rota u l-furketta. Proset. Issa, ma ta' najdu ek, il-żalbur kont irvina ħdejjem. U kullħat kellu. Parti mill-gostu. U kullħat kellu rota tiegħu u taf kif ukonna nintaqgħu l-ġnien, il-belt. Dak kien il-parking ta' Levens Building. Li ħajamlu hotel issa? Ma nafx. Ħajamlu. Insomma, ukonna nilabu hemmhekk, ġifieri ħajjitna hemmhekk il-barrakka jew l-ampina biss. U insomma konna noqogħdu hemmhekk noqogħdu kulħadd jaqadhom u jagħmel insomma. Kontu tagħmlu dik it-tazza biex tagħmel. U l-horn kien minn dak li taf samar. Illi konna nirvinaw ir-rota, mbagħad tiftakar. Parti mill-gost. U tiegħi kien eżempju u kulħadd kien jarmaħħa dir-rota. U x'kellek rota BMX? Eħe. BMX. Kelli l-daw roża. Second hand nagħtak tkun iritta. Ejja, aħna l-fraq. Ma nafx imma naħseb. Ta' xi kuġina, kuġina. Eżatt, eżatt. U kont tisprejjawhom. Bil-forzi tkun hemm sadda. Jew roża jekk sabiha. Inti ma jistax x'roża. Int ma jistax ikun. X'roża. Qed ngħidilkom jien. Illi biex qalet dik il-kelma ma kellix rota. Ma kellix. Inti kellek rota. Ta' berbaroti. Ta' missieri kellix rota. Inti kellek rota minn dik li xtejlek missierek bil-frilli fil-ġej. Ta' berbaroti. Ta' Barbi. Ta' Barbi. Kelli. Berbaroti. Berbaroti. U rota minnhom kien tkun noqgħmol li għalfuq biex tgħallem is-suq tiftakar. Stenda se, stenda l-biċċa tiegħek ma jew pattilu. Vera nħobbok. Naqbu li, eh? Ma jħellek xil-bżiju ma tkunx se titkellem aħtar. U jien naqbad dir-rota u bdejna nagħmlu hekk biex tagħmel hekk fast u mbagħad titla' fuqha. Ir-rota kont taqbada twellija. Tibda tiġri biha ma tagħmel one two u terġi' titla' fuqha. U jiena nagħmel one two. U bl-oħra id-dul ir-rota u nkisser ħġieġa ta' karozza fuq ta' wara. Ma fil ta' wara, vera. Sorry, affemmin il-ħamela. Aħna konna ġo parking. Bliema rota. Bil-parti ta' wara ta' rota tiegħi id-dur li hekk li hekk tmur lil ġemba. Tola daqsu li tabiba. Le, ta' karozza. Ta' karozza. Ma kienx 500. Le, bajda kienet. Bajda. Aw. Bħal ma kellu r-raġġo. Qabel, tiftakru għadik il-bajda. Mela faċli tilħat. Zajra. Unkisser ta' wara ovvjament il-ħġiġa ma nkissri ġost ix-xaqet. U kien hemm is-security. Meta x-xaqet. Ix-xaqet minn post wieħed jew issa splodi. Le, minn post wieħed. Gidba kbira. Le, minn post wieħed. Ma jistax ikun. Le, jista' jkun teoretikament ikun kissira huwa mill-ħġiġa normali. Dik li jista' jkun. Ħażla barkenna minnhom. Minn post wieħed. Alright. Insomma. Mhux ġara. U jien mort ngħid is-security qatlu ovvjament panikjajna tfal taf kif il-lalu. U marna fuq security għalinna tinkutaw xej għalinna sejda. Mnuwa sinjuri. Għalinna sejda għalinna mhux jaqtaw. Illum. Tal-affariet tiegħu. Għax kien drana, kien drana. Ejja, laqgħa l-istorja. U tlaqtu le? Tlaqna. Furbani tal-belt sowa ngħid li m'hawnx għal nisar minnkom sew. Għax qabbamel ta' dil-biċċa xogħol. Issa jiena kriminal. Ma nafx għalfejn tagħmel hekk, għax ma nixtieqx tmut. Għax il-bdiepom ruqasin.